kif jgħidu tfal jimlewlek id-dar. Differenzi bas għandek minn għetlek mama u papa u. Ja xi ħaġa kompletament differenti fis-sens xanka il-fatt li ma kienx tfal. Buss għandna l-maraja. U anke l-kelma tgħidlek pa tidħollok fil-fond ta' qalbek, ġifieri xi ħaġa sabiħa ħafna. Dan hu kliem Gerald Cardona, raġel li fi frar li għadda sar missiera l-ewwel darba bil-wasla ta' Maraja, tifla ta' 6 snin mill-Indja. Gerard qalilna li huwa flimkien ma' martu Marilu damu aktar minn 5 snin jippruvaw jaddottaw u wara diversi tentattivi biex jaddottaw minn pajjiżi Ewropej irħewla lejn l-Indja fejn sabu lil Maraja. Marilu li issa sarethom qaltilna li l-isfidi tal-adozzjoni huma kbar. Aħna bdejna il-proċess f'2013. Bdejna l-kors, applikajna għal-Albanija u Slovakkja u għajna nistennew jisu għatma ġiet il-match, ma fetet l-Indja sentejn ilu u tfajna l-application għall-Indja. Bat kena il-match, għamna sena u nofs biex l-aħħar waslet Maraja. Dan il-proċess li jinvolvi spejjeż kbar se jittaffa bil-kbir bl-għajnuna finanzjarja li se jibda joffri l-Gvern il-koppji Maltin li jixtiequ jaddottaw. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-dar tal-koppja Cardona, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon ħabbar id-dettalji tal-iskema li se toffri massimu ta' 10,000 euro lil koppji li jaddottaw tfal minn barra l-pajjiż. Spjega li lotja ta' 10,000 euro se tkopri l-ispejjeż tal-adozzjoni fosthom biljetti tal-ajru, akkomodazzjoni fil-pajjiż barrani u ħlasijiet legali fost oħrajn. Daħħalna fis-seħħ l-iskema fejn il-Gvern se jagħti grants 10,000 euro lil koppji ordinarjament residenti Malti li mbagħad jaddottaw tifel jew tifla minn pajjiż barrani. Il-Ministru Falzon spjega li din l-iskema se tkun miftuħa għal kulħadd u mhux se jsir capping fuqha, jiġifieri li kull min f'dan il-perjodu jaddotta minn pajjiż ieħor se jirċievi lotja. Huwa qal li dawk kollha li l-adozzjoni tagħhom kienet iffinalizzata wara l-10 ta' Ottubru tal-2017 il qudiem se jkunu jistgħu japplikaw għal din l-iskema.